Sentan siru talia beno tali spiritu santu. Amen. Il-grazzja ta' sidna Ġesu Kristu li mħabba talla u laqta fi spiritu santu tkun magħkom il-kol. Nirringrazzja mhux biss lilkom li ġejtu, ma nirringrazzja wkoll anke dan it-temp sabiħ li provdinna li m'għallem u sakemm jippermetti dan it-temp inkun nistgħu niċċelebraw il-qudiesa b'dan il-mod barra. Ħalli dak li jkun dik il-biża li ttellifna ħafna. Anke fit-talb tagħna, fir-relazzjoni magħha, nkunu nistgħu nelbuha. Ejjew tal-momenti. Ejjew nafu in-nuqasijiet tagħna. Ta' kemm il-darba mulej ma nħobbukx. Bl-imħabba kollha tagħna. Nkunu egoisti miegħek. Mulej ħnina. Mulej. Kemm il-darba mulejn tiegħek tinna biex inħobbuk u ħobbu l-missier tagħna l-kollha Alla tagħna bil-moħħ tagħna. Kemm il-darba ninsewh Kristu ħnina. Ta' kemm il-darba mulej ninsew li f'ħutna fil-proxxmu emmen. U allura kull darba li weġġajnik meta aħna weġġajna bil-ħuna, bil-ġudizzi, bil-klim, bil-mibeta. Ta' dan qed ngħidulek. Mulej ħnina. Imbaxxu rasna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna għall-ħajja ta' dejjem. U flimkien infaħru l-Alla. Glorja l-Alla fil-għoli tas-smawiet. U paċi fl-art l-medmin ta' rida tajba. Nfaħruk, nberkuk, naduraw, natuk ġiħ. Rodulek ħajra gloria kbira tijak. Mule Alla sultan ta' sema. Alla missili tista kollox. Mule jeben wahdini Ġesu Kristu. Mule Alla ħaruf talla bin il-missir. Inti tneħħid nubiet ta' dinja. Ħenna lina. Inti tneħħid nubiet ta' dinja. Il-qattalb tagħna. Inti jedfu l-emin tal-missir. Ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-Glorja tal-Missier Alla. Amen. Il-qudies qed innofruha għall-familja Quattromani. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox. Kattar fina l-fidi tagħma u l-imħabba. U għamel inħobbu l-kmandamenti tijak biex kun jistħu inna dak li jinti twetna bibni l-Ġesu Kristu sidna li uwalla li mi jak jiexu saltan fl-imkiema l-Ispirtu Santu għal-dejjem tal-ejjem. Amen. Qarim il-ktib tal-Eżodu. Dan jgħid il-mulej. La taħqarx il-barrani u la taqsux għax intom ukoll kontu barranin fl-art tal-Eġittu. La taħqrux l-armla jew l-iltim għax jekk taħruhom huma jsejħuli jien żgur nismagħha l-għajta tagħhom u l-qilla tiegħi tixel neqritkom bix-xabla u n-nisa tagħkom jormlu
u liedkom jisfaw il-tina. Jekk inti tislef li xi fqir mill-poplu tiegħi, iġġib x'ruħek miegħu bħal wieħed sellif u toħodlu xi max. Jekk lil-lajrek toħodlu l-libsa tiegħu bran, għatilu lura qabel inżul ix-xemx, għax hu dik biss għandu biex jitgħatta, dik biss lata ta' ġismu. Inkella fiex tridu jorqod, għax jekk isejjaħ li jien nisimgħu, għax jiena ħanin. Il-kelma tal-mulej. Inħobbok mulej qawwa tiegħi, flimkien. Inħobbok mulej qawwa tiegħi. Inħobbok mulej qawwa tiegħi. Il-mulej blata tiegħi, fortizza u ħellis tiegħi, flimkien. Inħobbok mulej qawwa tiegħi. Alla tiegħi sur tal-ken tiegħi u tarka tiegħi, qawwa ta' salvazzjoni tiegħi u ken tiegħi. Insejjaħ lill-mulej li hu ta' min ifaħru u nkun meħlus mill-edewwa tiegħi, flimkien. Inħobbok mulej qawwa tiegħi. Ħaj il-mulej, imbirek hu il-blata tiegħi, ikun infaħħar alla tas-salvazzjoni tiegħi u jkabbar ir-rebħ lis-sultan tiegħu juri mħabtu mal-midluk tiegħu. Imkien, inħobbok mulej qawwa tiegħi. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lit-Tessalonki. Ħuti, intom tafu kif ġibna ruħna meta konna fostkom għal-ġid tagħkom. Intom sirtu tixbħu lilna u l-mulej billi lqajtu l-kelma fost ħafna taħbit bil-ferħ tal-Ispirtu Santu. Hekk intom sirtu mudell għal dawk kollha li jemnu fil-Maċedonja u l-Akajja. Mhux biss il-kelma tal-mulej ħarġet minn għandkom u xterdet fil-Maċedonja u l-Akajja. Imma l-fidi li għandkom falla xterdet ma' kull imkien, b'mod li aħna ma għandna għalfejn ngħidu xejn. Huma stess jgħidu x'laqa' kellna għandkom u kif dortu lejn Alla u tlaqtu l-idoli biex taqdu lil Alla ħaj u veru u tistennew ġej mis-sema lill-ibnu li hu qajjem mill-imwiet, Ġesu. Liħelisna mill-korla li ġejja. Il-kelma tal-mulej. Bil-wif għall-Evanġelja. Jekk xi ħadd iħobbni, aħares kenti, jgħid il-mulej, u missieri jħobbu, u aħna niġu u nagħmlu għandu. Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Matteo. F'dak iż-żmien il-Fariżej meta semgħu kif l-Saġuġej kien sadilhom ħalqhom. Inġabru madwarhom. U wieħed minnhom għarif il-liġi għamilu din il-mistoqsija biex iġarbu. M'għallem. Li mhu l-kmandament il-kbir fil-liġi. Allu Ġesu. Ħobb lill-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha u b'moħħok kollha. Dan hu l-kmandament il-kbir u l-ewwel wieħed. U tieni jixbu. Ħobb lill-lajrek bħalek innifsek.
dawn iż-żewġ kmandamenti huma l-qofol tal-liġi kollha u tal-profeti. Il-kelma tal-mulej. Mijawtlettax liġi interpretazzjonijiet, tradizzjonijiet. U tant kienu jiddiskutu bejnietom. Imma li huwa l-iktar wieħed importanti, li huwa l-ikbar wieħed. Għamlulu din il-mistoqsija għax għal dawk li segwewna u dawn l-aħħar ġimgħat. Il-Fariżej pruvaw jagħmlu minn kollox biex dejjem iġibuh darhom għall-ħajt. Imma tista' ġġib darek mal-ħajt li mgħallem. X'ma Israjel jikkwotalhom. It-Testament l-Antik id-Dewteronomju. X'ema. L-Aramajk jisbaħ ħafna anke l-Malti. Isma', isma' Israjel. Ħobb il-mulej alla tiegħek qalbek kollha, bruħek kollha, moħħok kollu, bil-qawwa kollha tiegħek. Ħobb il-mulej alla tiegħek. Ndur lejk. U ngħidlek. Min hu alla tiegħek? Minix qed ngħidlek biex inti twiġġibha bil-moħħ, imma qed ngħidlek biex inti twiġġibha bil-personalità kollha tiegħek. Jekk inħarsu ftit fit-Testament l-Antik nindunaw li din li Alla ta' permezz ta' Mosè, ix-xema Israjel, Alla kien qed jgħidilhom biex jalmu għall-itfal tagħhom, jalmuhielhom, jgħinuhom biex jesperjenzawha, jaqsmu l-esperjenzi tagħhom ta' missirijiethom. Kif Alla tant ħin għalihom, kif Alla tant daħal għalihom, kif Alla proteġihom, kif Alla ħelishom, mhu speċjali ħariġhom mill-art tal-iskjavitu. Ħobb il-mulej Alla tiegħek. U jien għandu lejkom intom li qegħdin hawnhekk. Huwa veru Alla tiegħek, huwa veru Alla tiegħi. Li jiena naħseb kuljum fih li kif inqum l-ewwel ħaġa li tiġini f'moħħi. Huwa Alla tiegħi li qed jieħu ħsiebi li għandi bżonn naftaħ, nintalaq f'idejh, li bħalma jieħu ħsieb kif qalilna Ġesu l-ħsafar tal-ajru. Li bħalma jtella x-xemx u jtella l-qamar, jieħu ħsieb kollox. Jieħu ħsieb lilek. U lili, din ir-relazzjoni tagħna b'mod personali ma' Alla. Qabel fl-antik kellna t-talb ta' fil-għodu, t-talb ta' fil-għaxija, t-talb ta' waqt li kell. Dawk huma mumenti biex ifakruna illum ħafna minnhom telqu. Nsejnihom. U bdejna ninsew ukoll lill-Alla tagħna. Ħobbu, ħobb il-mulej Alla tiegħek, qalbek kollha, bl-emozzjoni tiegħek. Ħansa sit mistoqsija. Ġieli fit-talb, meta inti titkellem Alla bil-mod tiegħek personali. Ġieli qabżitlek xi dema minn għajnejk.
ġi li ħassejt għal-mod kif iweġġaw lil Alla tagħna, ġi li ħassejtha ġu fik. Isu xi ħadd qed itik stallet, tisma' xi ħadd jidhaj. Tant weġġa' għax huwa Alla tiegħek. Bħalma jommok u missierek u ħuk u tfal tiegħek u n-nepotijiet li inti tant tħobbhom. Hekk iridu ħobbu anzi iktar minn hekk. Lil Alla tagħna. U ħobbu b'moħħok kollu. Taħseb moħħok. Għax il-mulej tagħna l-moħħ biex jinnużah. U jekk jien naf li fit-triq li qed nimxi hemm triq li jiena qed ħanejduha kif inhi nweġġa' lilu, lilu ma tistax tweġġaw. Iweġġa' għax jara lilek tweġġa'. Rala lilek taqa' fil-ħama, jaqa' lilek taqa' u lili neqana naqa' jarana naqgħu fit-tnub. Fil-qżiżiet, fil-ħmieġ, fis-supervja, fir-rabja. U jweġġa bħalma inti jom li tara tifel tiegħek qed jiżbalja u tweġġa għax tixtieq huwa ħjar. U tagħna dan il-moħħ biex jiena niddeċiedi naraf it-triq li jiena miexi jekk hi xi triq tajba jew inkella kit-triq li jiena qiegħed naqa' kontinwament urid nansaqsi lil nnifsi. Imma jiena għalfejn qed naqa' x'qed jiġrieli eżatt? Għaliex m'iniex kapaċi nqum? Dak il-moħħ u dik ir-rieda li inti tittieħu dik id-deċiżjoni tant importanti li terġa' tqum. Ħobb il-mulej Alla tiegħek. Qalbek kollha, bruħek kollha, bil-moħħ kollu tiegħek. Hawnhekk Ġesu qiegħed jiġbor l-ewwel tliet kmandamenti flimkien. Għalhekk ġejna hawnhekk il-lejla. Għax aħna nħobbuh u nagħtuh qima. U nrodulu ħajr. U nitolbu dwar biex jieħu ħsiebna. Ara taħsbu lill-Qudiesa, il-Qudiesa hija grazzja enormi. Dak m'għandux bżonn il-Qudiesa lih. Il-Qudiesa hija lina. Kieku għandna ċans nispjegaw ftit anke l-Qudies x'jiġri. It-talba ta' wara l-missierna ħarisna mulejn itolbuk mill-inkwiet. Min kull deni, ġejt hawnhekk flimkien oħrajn qed twessal din it-talba quddiem Alla kemm tagħmel sens bħalissa. Ħarisna nitolbuk mulej minn kull deni, minn kull inkwiet, minn kull mart, minn dak kollu li fixkilna, minn dak kollu li qed joqtolna. Ħarisna qed nitolbuk bil-ħniena. Intom smajtuh tajjeb l-ewwel qari. Fejn il-mulej qed jgħid qod attent kif inti ġib ruħek mal-inqas wieħed mal-armla. Ma dak li sselfu l-libsa. Ma dak li sselfu l-flus qod attent. Għax hekk tabbuża minnek u jtella t-talba tiegħu quddiem u jien nisimgħu u nranna lih. Għax il-mulej jisma' t-talb tal-poplu tiegħu, jisma' t-talb tiegħek. U tiegħek. U tijak, u tijaj, l-inġbarna u ek. Min jista jgħalisna bħalissa minn din is-sitwazzjoni jekk mhux il-mulej Alla tagħna li qed induru lejh. U ngħidulhom, f'dal momenti, hu ħsiebna, eħlisna minn kull tieni, eħlisna minn kull inkwiet, ħallinix nitfixklu. Imma mbagħad jitkellem ukoll fuq it-tieni kmandament u hawnhekk iridu nżommu l-affarijiet ċari. It-tieni mhux l-ewwel jixbu. Imma l-ewwel huwa ħobb il-mulej Alla tiegħek. Għaliex illum qed tidħol anke l-mentalità. Inħobb il-proxmu u daqshekk se jirsbaħ ħabib. Għax il-mulej ma qalx hekk. Ħobb il-mulej Alla tiegħek. Qalbek kollha, bruħek kollha, moħħu kollu tiegħek huwa l-ewwel kmandament, huwa l-ewwel dmir tiegħek, huwa l-ewwel responsabilità tiegħek. Jekk qed titraskurah, illum qed ifakrek, iftaħ għajnejk, dulleh għax kollox minnu ġej.
Imma mbagħad irid nuri l-imħabba tiegħi lejn Alla billi nuri għalin il-pushm kollu tiegħi. U hemmhekk qed jaqgħad is-seba' kmandamenti l-oħra. Mir-raba' sal-għaxra. La tisraqx, la toqtolx, la twaġġax il-missierek u l-ommak, la tiżniex. Il-kmandamenti la tiktibx. Li inti għandek iġġib dejjem lilek innifsek li tidħol fiż-żarbun tagħhuk u tgħid kieku jiena qiegħed minn flokhom. X'qed nistenna minn għandu. U trid tagħmel hekk dak li inti tistenna. Illum Ġesu qed jixbar kollox f'daqqa. Li nħobbu l-Alla u tħobb l-oħrajn. Il-kelma tħobb hija l-qofol. U jekk hemm talba li llum nixtieq nispiċċa biha u nitloba. Mulej. Għallimna l-ħobb. U l-imħabba tbidlek. Jekk jiena u inti nixxirna li dawn iż-żewġ pedamenti li Ġesu qed jitkellem fuqhom lill-Alla u l-proxmu inħobbu. Inti ssir verament bniedem sħiħ. Bniedem kuntent vera. Bniedem fil-paċi. Bniedem li kull fej tkun ħatamel ħafna ġid. Għaliex dan il-ġid di l-imħabba li ssir parti minnek. Kull fej tmiss, kull fej titkellem, kull deċiżjoni li tieħu tħalli il-frott u l-ġid. Qed nibgħatkom il-lejla. Ożżu din l-imħabba li qiegħed jarrafna il-mulej Ġesu tagħna. Ożżuha u waslua. Morru mal-anzjani tagħkom li mhux qegħdin joħorġu. Jekk ma tistgħux morru għandhom ċemplulhom, waslulhom dis-sensitività dan il-kliem din l-imħabba. Għaddi singbar kienu jgħidu. Fejn m'hemmx l-imħabba. Fejn hemm id-diżordi. Fejn hemm it-taħwit kollu. Poġġi l-imħabba. U s-sitwazzjoni tinbidel. U l-imħabba tpoġġiha billi qed jgħidlek. Isma' int. Iftaħ għajnejk. Ħobb il-mulej Alla tiegħek. Qalbek kollha, bruħek kollha, moħħu kollu. U ħobb lill-proxmu. Bħalek innifsek. Jemmen fil-qawa tat-talb. Kumpli ħalli l-kelma tiegħek. Il-kelma tiegħu skużawni tinżel f'qalbek. U tbidlek. Dħol għalina int, Marija. Slim għalik, Marija. Bi grazzja mimlija. Il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Attisa Mario Malla, it-lopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Waqt li nqumu bil-wifqa, namlu. Iċ-ċaħda da dak kollu li tellifna mill-imħabba lejn Alla u lejn il-proxmu. Tixħat lil-Satana li mil kollu tiegħu dak kollu li waqgħa tnub. Is-supervja, ir-rabja, l-ejra, ir-reba, it-telqa, iż-żina u passjonijiet. U tpoġġi l-Ġesu bħala l-inkusit tiegħek, iva, iva rrid. Din hija l-fidi tagħna li aħna hawnhekk fil-miftuħ ġejna nistqarru li aħna nemmnu fih. Amen. Naddu mal-ewwel għall-offertorju. Tistgħu tagħtu d-donazzjoni tagħkom li tmur għala ċenaklu meta qed ngħidu għal ċenaklu mhux għalina personali imma l-attivitajiet li aħna nkunu qegħdin nagħmlu. Għax kull post li aħna nkunu wkoll inkunu aħna stess qegħdin nagħtu d-donazzjoni tagħna biex inkunu nistgħu nkomplu mmexxu u nwasslu il-kelma tiegħu lilkom. Kint muli għala tolħol inkollu. Għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li għedin nofrulek. Frottalatu xoħol il-bniedem li minnu s-siralina il-ħobs tal-ħajja. Imbira kint muli għala tolħol inkollu. Għax fit-jubitek tajtna l-imbit li għedin nofrulek. Frottad-dili għaw xoħol il-bniedem li minnu s-siralina xorb tal-roħ. Birek għalla għal-dijen. Il-qana mu li jalla taħna um li unit ma u dimek u għamel kun joġbuk da s-sakrifiċju jisajrin nafrulek naddafnu mu li miħzuniti u d-nubti għaj naħjili Buhuti sabiex dan il-sagrifiċju ti għajutakum ikun joġob il-lalla l-missir u li jista kollox. Ħares mu
mulej lejn din l-offerta l-edin namlu l-kobor tijak. Biex il-servis tana jkun tal-akbar gloria lik bi Kristu sidna. Il-mulej ma'kum. Nerfuq lubna l-fuq. Nizuħaj il-mulej għala tana. Sewa u xejraq tassew mulej missir qadisa la ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita salvazzjoni tagħna li dejjem ukollu kien irrotulek ħajr flimkien ma' Ġesu Kristu. Għax int mulej Ġesu ma ġejx biex tikkundanna imma biex issalva. U biex tagħti ħajtek fidwa l-kotra. Għalhekk flimkien mal-Anġli, mal-Qaddisin, ma' Marija, infaħruk u ngħidulek qaddis, qaddis, qaddis. Mulej għalla tal-eżerċti, ismewit u laħt mlija bil-glorja tijak. Osanna fl-għoli ta' smewit, mbirek minn ġej fissem il-mulej, osanna fl-għoli ta' smewit. Eja mulej ġessu, u kumana. Ġessu maħbub, eja usalta, fuq il-kni. Qaddis ta' sew int mulej. Inti l-għajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti. Bil-barka tal-Ispirtu tiegħek. Biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' sidna Ġesu Kristu. L-meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati. Għal-ħobs, rritil ħajr, qassam, tali disċipli tiegħu qal, ħudu, kulu wkoll minn dan, x'dan huwa ġismi li ngħata lilkom. Ekku kol wara li klaħal kanċi reġarat il-ħajr tal-li disċipli tiegħu qal. Ħudu. U ixxorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kanċi ta' demmi. Tal-patti ġdid li jibal dejjem. Id-demm li jxxerri tal-ikum huwa l-ħafna. Għall-maħfra tad-nobiet. Għamlu dan. Tajibni kil-aziz sidna Ġesu Kristu. Batti għadna bejtan. Għaltak. Tattin jakol. Uċi il-passjoni ħajxa tijaw. Uċi il-passjoni ħajxa tijaw. Uċi il-passjoni ħajxa tijaw. Andela għalix.
dawk imħabbitna konkretament. Ħallejna kollox. U tfajna l-ħarsa tagħna fuqek. Int il-mulej Alla tiegħi. Tħalli l-ebda qattra ta' demek. Tinxtara tal xejn. Misteru tal-fidi tagħna u nħabru mew tiegħek mulej. Xandu bil-fer għawin tiegħek. Istennewk sama tiġi fil-glorja. U għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u għamin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi ta' salvazzjoni. Rodulek ħajta li joġbok tilqana u dimek biex naqduk. Miċċu kontana nitolbu l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jedna li neħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha. U qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Mal-Arċisqof tagħna Charles, Isqof Joseph li qed jgħinu, mas-saċerdoti, mal-Ministri tiegħek kollha. Ma' dawk li ġew maħtura kardinali. Fostom, l-isqof, Mario Grek. Xejna li jina l-kol nitolbu għatina u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien ma' Marija l-Veġni Mqaddsa, u mal-Lewomna, mal-Apostli, mal-Qaddisin kollha, li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, San Giuseppe, San Matteo. Dawk li jgħixu mill-ħajja ta' dejjem. Għamili aħna wkoll infaħruk u nsebħuk Ġesu Krist. Ebnek. Bi Kristu, ma Kristu, fej Kristu. Jiena talilek Alla missilli tista' kollox. Flimkien mal-Ispiritu Santu. Kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. U flimkien. Nitolbu t-talba li għallimna Ġesu stess, it-talba tal-missirna. Missirna li jinti fis-smawiet. Jitqaddes ismek, tiġi saltnadek. Ikun li trittint kif is-sema, ekda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, affrinna d-nubietna, palma naffru minnu ħati għalina. La taħannix fit-tiġrib, iżda l-isna, bit-tini. Lisna nitolbuk mulej minn kull tani. Għatina fit-tjiba uħnina tijek il-paċi fizminna. Biex ikun xilsa dejjem it-tnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna li nistennew u nittamaw il-għena u l-miċja ta' Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħed l-apostli tijek. Nħallilkom islim, natikom islim tijaj tħaris li jnubietna. Iżda ħares li l-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatjas li mulaqda li inti trid fiha li tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun hemm magħkom. Għadu l-paċi. Li xuxi, paċi magħkom. Il-ġisem flimkien mad-dejjem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun iswur li naset qarbnu bihom għall-ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi nubijiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf talla li tneħħi nubijiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf talla li tneħħi nubijiet tad-dinja. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din it-qarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx ta' kundanna lija. Iżda fehnina tiegħek tkun għalija l-ħalsin u l-fejqan ta' ruħi. Oċism. Danu Ġesu, danu l-ħaruf talla, danu għadak li neħidnu bejt ta' d-dinja. Mulej ma jistħol iġ li titħol ta' t-saqaf tijaj. Sejt kelma wahda. Ruħi tkun feja. Intom li għedin is-sekuna fuq il-Facebook.
arbejna ta' xewa. Ejt l-mulej li tħobbu qalbek kolla, bruħek kolla, moħħ kolla, urieħ, imħabtek, il-ġisem. Thank you.
Unita Kristus abbanni, o Gesù hanine smani, ul piaghi tia grabini, taline atin feret mennek, belladu hazin charisni, fissiata meutu sejali, ciovadane kelani, bis malangelo adisintiak, in fachrek, aldeem tadeem. Amen. Totus. San Michele Arcangelo, tħola lina fit-tqbida, kun inti l-għajnu natana kontra l-ħażen u t-nassis tax-xitan, irraznu għalla ntobuk bil-ħerqa, u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan, u rispiti ż-żina l-oħra ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen.
Nitolbu. Nitolbuk mulej li sagramenti tijek jatuna l-grazzja u l-grazzji li fijom jinsabu biex il-qoddim niksbu fis-sewwa dak li jissa qegħdin namlu taħġbijat bi Kristu sidna. Il-mulej magħkom. Baxo rasna, ġifu l-barka tagħna. U jberikkom għal li jista' kollox il-missier u li ben u l-Ispirtu Santo. Fakrukom lina l-erba fis-sittaw nofs jekk Alla jrid nkunu wkoll fil-Knisja tal-Erendi niċċelebraw quddiesa u adorazzjoni u jekk it-tilbem jippermetti nerġgħu nintaqgħu bħalhom. Marru għiexu fil-paċi ta' Krist. Dawk li xtaqgħu jqerru u jitqarbnu m'hemmx għalfejn jindumu nżommu d-distanza bil-maskla u nirċievu is-sagrament tal-qrar u tat-qarbin. Il-lejli tajb il-kulħadd.